U għanna anka għanna post, għasafar pal zanzar il-tattikki, l-spotet flajkeċe, l-postijiet pal ċimiteri, pal busket, daw, ibejtu għemmek u jitkatru għemmek. U fuq kollox, u għet jistaj kollisi plasafar li l-lum u ma stabiliti f'Malta. Il-gamim tal-kullar, l-insibu għom fil-msaġar, fil-marsa, fil-melliħa, daw l-ma kolla għasafar gbar li bdow ibejtu għaw għaxe minqas interferenza tal-bidem, inqas kaċċa diretta. U kieku natu ċans u koll il-gamim u s-summin. S-summin kien hemm records kemm il-darba fl-ajruport, kemm il-darba fl-eliqi mhux mittiefsa li jkunu bil-qamħ u il-gamim kemm il-darba prova bejjet postijiet pal-Miżieb, postijiet pal-Talħanda, postijiet pal-Busket. Ma sfortunatament ma żminijiet dawn il-pari ma rnexxilhomx ikomplu minħabba litterament il-kaċċa indiskriminata.